L-għażla ċara li l-poplu Malti għandu quddiemu għandha tkun xprunata mill-kredibilità li jgawdi Joseph Muscat li żamm kelmtu f'affarijiet li biddlu l-pajjiż għall-aħjar. Dan kien is-sentiment espress f'diskors li għamel il-Prim Ministru fit-tieni Mass Meeting ta' din il-kampanja elettorali fin-Naxxar. Ma hemm dubju f'moħħat li kif żammejt kelmti f'dawn l-4 snin se nerġa' nżomm kelmti jekk nerġgħu ningħataw il-fiduċja. Kif żammejt kelmti fuq il-kontijiet se nerġa' nżomm kelmtni fuq li nagħtu l-vaganzi lura. Kif żammejt kelmti fuq iċ-child care se nerġa' nżomm kelmti fuq bonus ieħor għal kull ħaddiem u self-employed. Kif żammejt kelmti fuq il-first time buyer se nerġa' nżomm kelmti fuq il-housing. Kif żammejt kelmti maż-żgħażagħ fuq l-istipendji se nerġa' nżomm kelmti għat-tneħħija tat-taxxa għal min jġib il-masters u l-PhD. Kif żammejt kelmti fuq it-tnaqqis tat-taxxi se nerġa' nżomm kelmtni mal-pensjonanti. Kif żammejt kelmti fuq il-qalba mill-heavy fuel oil għal gass se nerġa' nżomm kelmti li nagħmlu t-toroq kollha ta' pajjiżna. Kif żammejt kelmti meta salvajna l-Ene Malta se nerġa' nżomm kelmti billi nagħtu futur lill-Air Malta. Quddiem foll entużjasta li semet id-diskors b'viżjoni tal-Prim Ministru u tkellem aktar dwar wegħdiet imwettqa u dawk li qed iridu jsiru fid-dawl li l-politika mħaddna mill-moviment immexxi minnu hija msejsa fuq affarijiet fattibbli u realistiċi. Kif żammejt kelmti fuq it-tablets se nerġa' nżomm kelmti fuq trasport pubbliku b'xejn għat-tfal, għall-istudenti, għall-pensjonanti, għall-persuni b'diżabilità. Kif żammejt kelmti dwar xogħol għall-persuni b'diżabilità se nerġa' nżomm kelmti għad-djar għall-persuni b'diżabilità. Kif żammejt kelmti mal-klabs tal-futbol se nerġa' nżomm kelmti dwar il-korsa tal-karozzi. Kif żammejt kelmti dwar l-Unjoni Ċivili li fuqha ħaddieħor astjena se nerġa' nżomm kelmti dwar żwieġ indaqs għal kulħadd. Kif żammejt kelmti li niddefendi u naħdem b'waqfien biex inġib ix-ġid u x-xogħol se nerġa' nżomm kelmti u nġib aktar ġid u aktar xogħol. Kif żammejt kelmti li sirna l-aqwa fl-Ewropa se nerġa' nżomm kelmti li nsiru lejra tad-dinja. Il-Prim Ministru sejjaħ il-koalizzjoni bejn iż-żewġ kapijiet nazzjonalisti bħala l-iktar koppja instabbli li pajjiżna qatra u li l-poplu ma jiflax jafda bil-futur tiegħu. Fuq naħa hemm koalizzjoni tal-konfużjoni. Mhux tibbujaw, tivvotaw fit-3 ta' Ġunju tridu. Vapur b'żewġ kaptana li l-uniku ħaġa li taqadhom hija l-mibeda kontrija. Iżda bil-mibeda ma tmexxix pajjiż. Joseph Muscat semma li jekk l-inkjesta maġisterjali li talab isib li ċken ħaġa ħażina dwaru u jwarrab minnu fih kemm qabel u anki wara l-elezzjoni. Dan għaliex jaf x'inhi l-verità. Ħadd ieħor fuq in-naħa l-oħra mhux lest jagħmel l-istess. Min mhux lest li jerfa' r-responsabilità ta' dak li jgħid u ta' dak li jagħmel mhux lest biex jkun Prim Ministru. Mhux fit for purpose. Fid-diskors ta' Joseph Muscat spikka wkoll il-paragun bejn min għandu l-kilba u l-aċċ għal poter u dak li tassew iħobb lil pajjiżu. Sibu mument wieħed imqar kelma waħda li qatt ħarġet minn fommi kontra pajjiżna. Qatt ma kien hemm u qatt mhu se jkun hemm. Ikun min ikun fil-gvern għaliex li mħabba l-hemm pajjiżna il-patriottiżmu tagħna mhux relattiv. Mhux xi ħaġa li tinbidel skont min ikun imexxi. Il-Maltin u l-Awċin jħobbu lil pajjiżhom
iħobbuh fuq kollox, minkejja kollox u għal kollox. Kemm il-darba il-poplu jagħti l-fiduċja lil moviment immexxi minnu, il-Prim Ministru ha kommess li l-pajjiż ikompli mixi l-qudiem lejn l-akbar qabża liberali li qatt saret. U f'dan il-kuntest saħaq li lil mill-fehmiet politiċi pajjiżna jrid jintrefa' l fuq mill-firdiet politiċi li qed jinstiga ħadd ieħor. Jien mhux se nħalli lil ħadd jifret lil poplu bejn nord u sawt, sinjuri fqar, ħomor u blu. Pajjiżna huwa wieħed, pajjiżna huwa maqut bil-kuluri tal-bandiera bajda u ħamra li jaqduna. Min żgħażagħ għal familji u anzjani li nġabru bih ġarhom fin-naxxar, il-Prim Ministru Joseph Muscat appella biex kulħadd jibqa' jemmen fil-ħolma Maltija li riżultat ta' ħidma dan il-gvern diġà rat id-dawl u m'għandix tieqaf nofs triq. Għaliex għaż-żgħażagħ tagħna se jkun l-aqwa żmien, għall-ħaddiema se jkun l-aqwa żmien, għan-nies tan-negozju se jkun l-aqwa żmien, għall-pensjonanti se jkun l-aqwa żmien, għall-familji se jkun l-aqwa żmien, għal min irid qabża liberali l-qudiem se jkun l-aqwa żmien, għal min verament jħobb lil pajjiżna se jkun l-aqwa żmien. Għaliex l-aqwa żmien ta' pajjiżna għandu ġej. Il-Prim Ministru u mexxej tal-Partit Laburista Joseph Muscat.